Il-Gvern Malti ħoloq mostru li ma seta jaħdem qatt. Dikjarazzjoni li saret għall-ewwel darba minn eks uffiċjal tal-Arriva li spjega x'wassal biex wara 2.5 biss li l-Arriva rebħet kuntratt ta' trasport pubbliku din telqet minn pajjiżna. L-eks kap eżekuttiv David Martin tkellem għall-ewwel darba dwar xmar ħażin anki fid-dawl li l-Arriva għandu operat f'pajjiżi oħra. Malta kien diżastru assolut. Kollox ħadem f'pajjiżi oħra imma f'Malta kollox mar ħażin qal Martin. Filwaqt li rrifletta dwar l-istorja tat-trasport pubbliku f'pajjiżna, tkellem ukoll dwar l-irwol tal-konsulenti. Nefqu flejjes kbar fuq konsulenti parassiti, nies li jgħixu fuq dar ħaddieħor li tħallsu ħafna għas-servizzi tagħhom u ħolqu xi ħaġa li ma setet taħdem qatt qal l-eks kap eżekuttiv. Spjega li tefgħu l-offerta fuq skeda mingħajr l-infrastruttura li tappoġġja. Wara li tfajna offerta għal dak li talbuna kien hemm sitwazzjoni ċara li politikament ma setawx ikampaw magħha iżid Martin li s-sokta jgħid kif imbagħad kien hemm ħafna tibdiliet. Dan ifisser li għamilna żbalji u għedna affarijiet li ma stajniex nofru fir-realtà kompla jistqar. Hawn qal kif l-Arriva ma fehmitx l-impatt tal-konġestjoni ta' traffiku, id-differenzi bejn is-sistemi tat turisti u l-fatt li l-pulizija lanqas jikkontrollaw it-traffiku. Żied li bidlu madwar 90% tan-netwerk f'6 xhur u tkellem ħafna dwar l-standards tas-sewqan. Ir-rati tal-aċċidenti kienu ma jitwemnux, il-kwalità tax-xufiera kienet estremament ħażina. Kompla jgħid filwaqt li spjega li dak li tfassal kien diżastru inevitabbli.